Traċedja fiż-Żejtun hekk kif raġel ta' 43 sena tilef ħajtu wara li waqa' żewġ solari waqt li kienet jagħmel xogħol fir-residenza tiegħu stess. L-inċident seħħet li ta' filgħodu għal ħabta tad-9:15 fit-triq id-dejma ż-Żejtun. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li r-raġel li joqgħod fl-istess residenza waqa' għoli ta' madwar żewġ solari waqt li kien qed jagħmel xi xogħlijiet ta' manutenzjoni fit-talax tad-dar tiegħu stess. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku b'ambulanza issejħu fuq il-post sabiex jassistu, iżda l-inforzi tagħhom kienu kollha għal xejn hekk kif sfortunatament huwa kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Aktar tard il-vittma kien identifikat bħala Sean Kurmi fejn bosta qraba u ħbieb selmu l-memorja tiegħu fuq il-medja soċjali. Huma saħqu li jinsabu mingħajr kliem għall-aħbar tat-telfa tiegħu li ħasdet lil bosta bħal sajjetta fil-Bnazzi. Sean Kurmi missier u infermier kien deskritt bħala bniedem bit-tbissima meraviljuża kif ukoll bħala kollega ħabriki li dejjem kien jagħti l-100% tiegħu fuq il-lan tax-xogħol. Intant bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Għassa José De Micoli li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.